Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. L-annimali bħal ġiraffi, l-iljufanti u x-xadini huma kollha annimali mammiferi. Jiġifieri tip ta' annimali li jkollhom ix-xar jew il-pil fuq ġisimhom. Il-mama twellet li trabi li jkunu kibru f'żaqqa u anke tipproduċi l-ħalib għalihom meta jitwildu. Jeżistu wkoll annimali rettili. Dawn ma jkollhomx pil fuq ġisimhom u ħafna minnhom ibidu l-bajt. B'hekk il-friħ tagħhom iffaqsu minn ġobajda. Bħal dan il-kukkodrill. It-Tiju Franz illum qed jirrakkuntalhom kif darba waħda kien għaddej mill-ġungla. Kienet ifittex iż-żebri biex jara li kollox sew u joħdilhom ftit ritratti. U waqt li kien għaddej, tgħidx kemm beda jieħu ritratti ta' affarijiet oħra wkoll. Bħal sab din il-fjura tropikali kbira ħafna. U dan l-asfur. U anka din is-siġra twila. It-Tiju Franz ikkompli jirrakkonta li imbagħad lemaħ serbu tnemel miexi wara xulxin u rħiela jippassiġġa warahom u jiġbed ritratt wara l-ieħor. U n-nemel bdew għaddejjin minn ġol ħaxix, minn fuq il-ġebel, iduru mas-siġar u t-Tiju Franz baqa' miexi warahom, jimxi u jiġbed ritratt f'ritratt. F'daqqa waħda waqt il-mixi it-Tiju Franz jisma' bikja ta' annimal ġejja mill-bot il-bot. Tetu u sħabu tgħidx kursita qabdithom biex jiskopru x'ġara. Mhux bot minnu, qrib dira f'nofs il-ġungla, it-Tiju Franz jilmaħ kukkodrill żgħir jokrob bluġieħ. Milli jidher dal-kukkodrill kien għadu qed jonos u rrifes ġebla bil-ponta u weġġa' daqsxejn il-qiegħ ta' saqah. It-Tiju Franz qed jirrakkuntalhom kif hu kien pront dawwarlu faxxa ma' saqah u taħxi mediċina biex ifittex ifieq. Kontu tafu li l-kukkodrill għandu l-aktar gidma b'saħħitha mill-annimali kollha tad-dinja? Ħaj ma ħej! F'ħalqu l-kukkodrill għandu aktar minn 60 sinna u matul ħajjithom il-kukkodrilli jibdlu sninhom madwar 50 darba. Imma jeżisti wkoll annimal rettili li m'għandux idejn u lanqas saqajn u jagħmel dan il-ħoss. Taqta' minnu? Ekku, is-serb. U kontu tafu li s-serb l-ikel tiegħu ma jikdmux imma jibbilgħu sħiħ. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.